Din hi s-sitwazzjoni li bħalissa jaffaċċja kull min ikun miexi fl-imsida u jixtieq li jgħaddi lejn Rudarġan. Dawn il-filmati stess juru li kull min ikun nieżel minn Rudarġan u jixtieq jibqa' miexi fuq il-bankina se jsib ruħu f'sitwazzjoni fejn jew jidħol fir-restorant tal-ikel jew inkella jkollu jdur lura u jinżel fit-triq bil-vetturi għaddejjin minn miegħu. Minnaħa l-oħra min nieżel bil-pass minnaħa tal-skate park u jixtieq jitla lejn Rudarġan ma jistax jagħmel dan lanqas u wkoll ikollu jgħaddi mit-triq. Apparti l-inkonvenjent dan huwa ta' periklu kbir speċjalment fis-sigħat ta' filgħaxija meta jonqos id-dawl u l-karozzi possibilment jgħaddu qrib in-nies. Iżda mhux biss, anke l-ħidma li hemm għaddejja fit-toroq tista' tkun ta' periklu għal dawk li huma mexxin hekk kif ma hemmx biżżejjed il-quħ u fin-nuqqas ta' tabelli li jindikaw li ma hemmx aċċess għall-bankina jew li l-aċċess jintemm ħesrem daret evidenti l-frustrazzjoni ta' dawk li kienu mexxin dan apparti n-nuqqas ta' aċċess in ġenerali fiċ-ċentru tal-imsida għal min ikun għaddej b'siġġu tar-roti bil-puxċer, persuni neqsim mid-dawn u dawk b'diffikultà ta' mobilta.